Il-President tal-Partit Laburista Ramona Attard spiċċat qalet ċamata mill-editorjal tal-Malta Independent wara ma kienx kapaċi tagħmel distinzjoni bejn stat u gvern. F'intervista li kellha ma' The Malta Independent on Sunday, il-President tal-Partit Laburista qalt li l-istat li kien taħt investigazzjoni fl-inkjesta dwar l-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja mhux l-istess stat tal-lum. L-editorjal iżda jagħmilha ċara li dan huwa l-istess stat għaliex fl-ebda waqt ma ħloqna Repubblika ġdida. Bl-editur ikompli jgħid li huwa evidenti li Ramona Attard ma tafx id-differenza ta' stat u gvern. Fil-fatt il-ġurnal ifakkar li pajjiżna għadu taħt l-istess leġislatura li bdiet fl-2017 meta l-Partit Laburista reġa' kien elett fil-gvern. Huwa minnu li kien hemm bidla fil-Prim Ministru, imma ħafna mill-persuni li kienu jiffurmaw parti mill-kabinet ta' Muscat għadhom hemm sal-lum. L-editorjal jgħid li Ramona Attard f'intervista tal-ħadd ippruvat tiddistanza lil Partit Laburista mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat b'dak li qalet jimplika li Muscat għandu jerfa' fuq spallejh ir-responsabilità ta' dak li ġara taħt it-tmexxija tiegħu. L-editur jikteb li l-Partit Laburista qatt ma jista' jkeċċi lil Joseph Muscat bl-istess mod kif warab lill-eks Ministru Konrad Mizzi, imma jaf li Muscat għamel u għadu qed jagħmel ħsara kbira lill-istess partit. Mistoqsija jekk Muscat għandux jitkeċċa mill-Partit Laburista, Ramona Attard imxiet fuq il-passi ta' Robert Qabela u qalet li Joseph Muscat diġà ħallas prezz għal dak li għamel u m'għadux membru parlamentari, għalkemm dawk kollha li mhumiex ġaħan jafu li dan kollu mhuwiex biżżejjed. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ilu ġimgħat sħaħ jinsisti li Qabela għandu jiċħat lil Muscat, iżda l-Prim Ministru qed jibqa' jiddefendi lill-predeċessur tiegħu.